Il-Kummissjoni Elettorali tal-Partit Nazzjonalista skartat għal kollox talba li jagħmel il-Viċi Kap Robert Arrigo biex l-elezzjoni għal kap ġdid tiġi sospiża. Arrigo għamel it-talba tiegħu permezz ta' ittra mibgħuta lill-President tal-Kunsill Ġenerali li fiha qallu li t-tesserati, speċjalment l-anzjani, jinsabu inkwetati dwar saħħithom u li din l-elezzjoni hija attività tal-massa li se tesponihom għal riski serji. Il-Viċi Kap Nazzjonalista sansitra tenna li għal din l-elezzjoni ma sarx l-eżerċizzju tal-assessjar tar-riskju. Arrigo għamel din it-talba ftit ta' sigħat biss wara li Bernard Grech, wieħed miż-żewġ kandidati fit-taqtija l-post ta' kap, ħabbar li daħal fi kwarantina wara li martu ttestjat pożittiva l COVID-19. Madankollu il-kamp ta' Bernard Grech ukoll skarta din l-idea u tenna li l-Partit Nazzjonalista għandu bżonn jalaq dan il-perjodu ta' inċertezza mill-aktar fis possibbli. Fis-stqarrija l-Kummissjoni Elettorali mmexxija mill-avukat tal-eks kap nazzjonalista Simon Busuttil, Peter Fenech, qalet li t-talba ta' Robert Arrigo hija bla bażi. Il-Kummissjoni Elettorali sostnit ukoll li l-fatt li mart wieħed mill-kandidati nstabet pożittiva ma jbiddel xejn.